Ja, året var importante. Jeg har snakket vært inn til Teie. Jeg har 69 og kom ansiktet med 69 i 2007 kom med Birkirkara. 15 min har vi haft nå, og da er ni lov å rapporte til en coach for Premier. Og hos min partikulær, jeg synes jeg Ftit rari li tiġi fl-aħħar tal-kampjonat tiġi partit bi sfada tal-kampjonat. Imma kif svolġew l-affarijiet kellu jsir hekk huwa ta' onur kbir għalija li ġejt coach ta' Birkirkara. M'hemmx dubju li wieħed kulħadd jixtieq li jibda bħala coach f'istaġun ġdid. Imma ċ-ċirkustanzi kif żviluppaw ma tantx tont naħseb, ħadd id-diviżjoni, il-Birkirkara wara x-xogħol li għandhom bżonn għajnuna tiegħi u għanat l-input żgħir tiegħi kemm jista' jkun f'dan l-aħħar parti tal-istaġun. Ovvjament nippreparaw ukoll l-istaġuni li ġejjin, imma kif għatlek qabel Birkirkara kienu t-tim li li għamlu l-ewwel darba coach fil-Premier u allura naħseb anke bħala rikonoxxej, anke bħala għajnuna jien mill-ewwel qajt l-istedina tagħhom f'dan iż-żmien pjuttost diffiċli. Dawn il-ġiġ partiti ħajkun verament diffiċli għal kulħadd jiġri kemm għal players, kemm għal klabb u kemm għal hija. Imma ovvjament lantan huwa l-partita ta' nhar it-tnejn u nibdew pass pass, jiġifieri naraw kif tiżvolġi din il-partita u mbagħad immorru għal partiti ta' wara. Ovvjament ma jiddependix minna biex tiġi l-raba post, jiġifieri aħna ħanamlu minkollha biex nerku daw il-ġiġ partiti li huma diffiċli wkoll għax ħanilagħbu ma' timijiet li qed jikkombattu biex ma jaqgħux mill-Premier Division. Mbagħad ikun fadal logħba oħra l-quarter final ta' trofi li dik hija kompetizzjoni aħna u nisperaw li nibqgħu nimxu l-qudiem. Jiġifieri lantan huma fl-immedjat fil-logħba li ġejja nhar it-tnejn aħħar qormi, imma ovvjament ukoll fl-istess ħin nippreparaw għall-istaġun li ġej. Il-messaġġ li issa forsi Birkirkara kif qatt inti tajjeb huma fanatiċi, jiffollow jaw it-tim, lavorja ġieli f'momenti diffiċli, mhux jabbandonaw it-tim ma jħossuhom diffiċli biex jitilgħu jitilgħu bħall-supporters kollha. Imma nemmen li hekk Birkirkara jingħaqdu. Kif għamlu dal-aħħar 15-20 sena dejjem kienu team ta' fuq, is-supporters dejjem ta' s-support tagħhom, aħna għandna obbligu jien l-ewwel wieħed u l-players li nagħtu l-massimu tagħna kull partita. Biex is-supporters anke jekk nitilfu, anke meta nerfu, jkunu kontenti bit-tim ta' Birkirkara.